Meta l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista isostnu li Għawdex għandu jitqies bħala reġjun mill-Unjoni Ewropea mhumiex kredibbli. Għal dan il-kandidat Laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Alfred Sant. Sant qal li dan mhux għax Għawdex m'għandux jitqies bħala reġjun, iżda għax il-Partit Nazzjonalista warrab għal kollox u żeblaħ il-proġett ta' Għawdex bħala reġjun. Fil-fatt, Sant argumenta li Għawdex jista' jimxi l quddiem biss jekk ikun stmat bħala reġjun. Iżda żied li jekk il-Gvern Nazzjonali stess ma jirrikonoxxix lil Għawdex bħala reġjun ma tistax tagħmel hekk l-Unjoni Ewropea. Skont it-Trattat ta' Sħubija ta' Malta mal-Unjoni Ewropea, il-Gvern Nazzjonalista seta' talab biex meta l-Unjoni tkun qed tħejji l-baġit tagħha tagħti fondi speċjali biex Għawdex inaqqas mill-insularità doppja tiegħu. Il-Gvern Nazzjonalista naqqas milli jagħmel din it-talba meta l-aktar kien hemm bżonn għaliha. Sant sostna li mill-ħafna laqgħat li kellu dan l-aħħar żmien ma' qdiet mhux governattivi, għaqdiet tan-negozju u nies influenti f'Għawdex, jista' jgħid li x-xewqa ġenerali f'Għawdex illum hi favur impenn ġenwin u mhux ta' konvenjenza biex Għawdex tassew jitqies bħala reġjun.